Mal-gazzetta The Sunday Times, il-President tal-MFA Norman Darmanin De Maio esprima id-dubji tiegħu dwar kemm il-partijiet kollha responsabbli fil-każ ta' korruzzjoni ħadux il-kastig tagħhom. Darmanin De Maio jgħid li wieħed irid jirrispetta d-deċiżjoni tal-Bord tad-Dixxilpina fih dan il-UEFA, imma personalment jemmen li kien hemm iktar plejers involuti mill-wieħed li instab ħati u ngħata sospensjoni ta' 10 snin minn kull attività sportiva. Il-President tal-MFA fakkar kif oriġinarjament issemmew 4 plejers f'dan il-każ u ddikjara illi l-logħba ma tistax tiġi mbabsa bis-semm ta' plejer wieħed biss. Intant dwar dan il-każ One News staqsa lil partitarji Maltin kemm ikkonvinċietom id-deċiżjoni tal-UEFA brabta ma' dan il-każ ta' korruzzjoni. Ma konvintniex 100% ħabba l-fatt li l-ewwel nett il-plejers l-oħra ġifieri ma natawx ġew meħlusa. Jien nippretendi jekk għar kien hemm involviment, farka involviment, biex ikun hemm xi tip sanzjoni. Għalina sentenza ħarxa, ma nafux eżatt xemmu m'hemm xi qed tifhem. Jiena qrib għax minn 11 jeħel wieħed. Jiena qrib biex tikkonvinċini. Il-partitarji esprimew dispjaċir illi stejjer ta' korruzzjoni issa jissemmew ukoll fuq livell tat-tim nazzjonali Malti. Żgur qed inkwetani, tipo jekk forsi xi darba tipo minn dejjem nisimgħu li kien hawn xi tip ta' korruzzjoni minn żmien l-antik. Imma qatt ma konna nasal li tasal fl-istat fil-livell tan-nazzjonal meta inti qed tilab għal flok tiegħek għal pajjiżek. Jien naħseb hemm affarijiet oħra li huma aktar importanti mill-flus u fosthom huwa l-unur lejn pajjiżek. Jiena ninsab moġuħ ħafna bħal kulħadd naħseb. Ħafna u biex titradixxi l-pajjiżek naħseb jiena ma nafx xejn tista' tasal. Imma nibqa' mhux konvint li mhux plejer wieħed kien hemm klikka hemm daqsaw. Fost il-partitarji Maltin hemm min huwa rassenjati li l-korruzzjoni ma tista' tinqata' qatt, oħrajn jappellaw għal aktar azzjoni mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol. Naħseb l-MFA tagħmel il-forza tagħha għax telat b'dik l-għajta tal-korruzzjoni tagħha. Għalija l-korruzzjoni ma nqatax, nisperaw li minn din jitgħallmu ħafna u ssir xi ħaġa bil-fors immedjatament għax qed jitkisser il-futbol Malti. Għaw Malta għandna ħafna paroli, ġifieri kif wieħed jitlef u kux ismu ġifieri. Jalla fejn jekk xi ħadd ikun jaf xi ħaġa għandu jitkellem he comes forward u jekk le ħalaq titgħallem tieħu telfa bħala sportiv u xek. Naturalment irid ikun hemm naqra kuxjenza anke mill-players number 1 li jkun hemm iktar edukazzjoni minn meta t-tfal jiġu trejnjati fin-nursery u hekk ġifieri biex ikun hemm l-amor propju lejn il-logħba, naħseb hemmhekk nkunu qed nittakiljaw l-eruq propju ġifieri tal-problema. Il-korruzzjoni ma tantx issibha tarfax, imut wieħed inħolqu tnej.